Ed in live in studio we ta 1HD in a Carl Stanio Navarra. Wawek jibda piazza. Signore, insieme con l'accomo al programma, i hormi sensi la piazza l'um il-ħamis 8 ta' ġunju, la data festa pubblica għal-ħut minnkom jazla għal-weekend twil. Ma kollu għanna l-ħidbatana tkompli u l-aħbarijiet pozittivi komplu jaslu għal-fat li fl-ewwel kwarta din is-sena Malta reġistrat l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku fiż-żona euro. U dan joħroġ minn stqarrija mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li tindika tkabbir ta' 4.2% għal-Malta mentri l-euro staturi medja ta' tkabbir madwar iż-żona euro ta' medja ta' 1.9% biss. Għaliex qabża hemm minn 1.9% biss medja Ewropea u aħna konna b'4.2% u dan fl-ewwel kwart tas-sena 2017. Aħbar oħra hija dwar il-Partit Laburista li dalgħodu permezz tad-delegat tiegħu Lewis Gatt ipprotesta formalment kontra d-deċiżjoni tal-Kummissjoni Elettorali li tiddikjara bħala eletti żewġ kandidati addizzjonali tal-Partit Nazzjonalista minħabba li ġew applikati regoli tal-att dwar l-elezzjoni ġenerali li mhumiex applikabbli fil-każ fejn oltre l-partit ta' maġġoranza ikun hemm aktar minn partit wieħed ta' minoranza. F'dan il-każ fil-Parlament diġà hemm biddikjarar żewġ partiti tal-Oppożizzjoni rappreżentati li huma l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. U rappresentanta tal-Partit Demokratiku kemm qabel u anke wara li ġiet dikjarata eletta e dikjarat pubblikament li fil-Parlament il-ġdid se tkun qed tirrappreżenta lill-Partit Demokratiku. Għal daqstant il-Partit Laburista qed jitlob lill-Kummissjoni Elettorali biex tħassar id-deċiżjoni tagħha li tapplika it-tieni proviso fejn jitkellem dwar Parlament rappreżentat minn aktar minn partit wieħed tal-Oppożizzjoni u żid il-kandidati eletti tal-Partit Nazzjonalista b'żewġ kandidati addizzjonali kif inhu dritt. Signori, l-lum fl-aħbarijiet kien hemm il-fatt li l-Prim Ministru Joseph Muscat ħatar il-kabinet tal-Ministri ġdid, it-tim tal-Prim Ministru. Ħanibdew bl-ewwel klip tal-Prim Ministru biex imbagħad ngħaddu għall-mistiedin tagħna. L-sajs tal-kabinet bħala numru ta' ministri ħajkun qed jonqos bi jankluż minn 17 għal 15. Il-Ministeru ħajżdiedu iżda s-segretarji parlamentari tal-li mod li mbagħad il-kompożizzjoni finali ħadku qed tiżdied b'żewġ persuni, imma s-sajs tal-kabinet li huwa l-kabinet tal-Ministri qiegħed fil-verità jonqos b'żewġ persuni. Interessanti li l-Prim Ministru qal li l-għażla tiegħu tal-Ministri li se qegħdin jiffurmaw issa tim il-ġdid ta' ħidma għal 5 snin li ġejjin se jkun iffurmat fuq bażi ta' prinċipji gwida nisimgħuh. Rid ngħid li diġa qed li żammejt f'moħħi 4 kriterji ewlenin: kompetenza tal-persuna, il-riżultat personali tal-persuna involuta, id-distribuzzjoni ġeografika kif ukoll l-esperjenza parlamentari. Ovvjament dan mhumiex l-uniċi kriterji ma huma linji gwida. U għal daqstant naraw x'inhu huma l-responsabbiltajiet tad-dekasteru tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Bħala Prim Ministru nieħu taħt ir-responsabilità tiegħi u jkolli segretarju parlamentari responsabbli għal dal qasam l-oqsma tas-servizzi finanzjarji, ekonomija diġitali u l-innovazzjoni. B'hekk fiħdan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru issa ħajkun hawn segretarju parlamentari għas-servizzi finanzjarji, ekonomija diġitali u innovazzjoni li ħajkun Silvio Schembri. Segretarju parlamentari ieħor li ħajkun qed jirrapporta lili bħala Prim Ministru ħajkun responsabbli mir-riformi, ċittadinanza u simplifikazzjoni. B'riformi nifhmu l-dħul tal-gender quotas, il-diskussjoni dwar il-regolamentazzjoni tal-prostituzzjoni, il-kwistjoni tal-marijuana rekreattiva, full-time MPs, bidliet kbar illi jkun hemm bżonn illi jsiru li għandna mandat sabiex namlu. Segretarju parlamentari għal riformi ċittadinanza u simplifikazzjoni se tkun Giulia Farrugia. Ma jsemma hemmhekk il-Giulia Farrugia li kienet magħna propju l-bieraħ fil-għaxija hawnhekk fl-istudio tagħna. Nilqa' miegħi lill-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u Ugwaljanza, Helena Dalli.
l'El Ian Borch, ministro a trasporto, infrastruttura, progetti capitali. O segretario parlamentare all'accomodazione sociale, Rodrigo Galdes. Inselim con, signori. Mela, metà batali come il primo ministro, individualmente, le vuoi net, spiega la procedura, metà batali che l'ena, cioè, pilleg, batleg, messaggi, schiene. Le, infatti, l'un che è un gruppo parlamentare, o sejhilna, wieħed, wieħed, wahda, wahda, min dan il gruppo parlamentare. Ma che ne ci passò, tu li sai dare, o i tempi lei. O un bat, detto demo? Għalli, l-ewwel mill-li ċajta, għax għalli xi ħaġa oħra u bajt iċ-ċassata lejk, ma mistansa. Għax ma stejtix, ma stejtix. Għad għalli le, mhux dan. U fil-fatt, ovvjament, onorata jiena li issa ħa nidħol fiż-żarbun tad-deputat Prim Ministru illi kien dekasteru tiegħu da. Ekku, u ovvjament kuntenta ħafna li fdali dan il- dekasteru u li għandi l-ugwaljanza wkoll u li għandi segretarju parlamentari miegħi Aaron Farrugia illi se jkun qiegħed jaħdem fuq dialogu soċjali, fondi Ewropej, ġifieri more or less ħafna milli kelli qabel baqa' reġa' ħallih fil-kompetenza tiegħi, però ovvjament żied li l-affarijiet Ewropej u għal din ir-raġuni għandi segretarju parlamentari miegħi. Kelma il-Prim Ministru waqt il-konferenza tal-Barit għal l-ewwel darba Malta se jkollha mara li tirrappreżenta l-affarijiet Ewropej bħala Ministru issa. Le, hija xi ħaġa anke li qed tagħti sinjal fl-Unjoni Ewropea wkoll li isma' aħna għanna nisa u... Ma kompetenti ħafna. Ian Borch, super ministeru. Jena meta... Mit segretarju parlamentari, tlajt ministru, għana jduwek. Sew, meta għalli responsabiltajt il-ġodda, ndunajt li mux jirċajta, pero xorta bqajt nċassa li. Ġviri, ovvjament responsabilta kbira, kif għallu n-nifsu aktar xu għal ikbar ministeru, fejn hemm sfidi kbar sabiex inkomplu nirreġenera u nbidlu wiċċ. Trasport, infrastruttura, proġetti kapitali għandek. U mbagħad għandek segretarju parlamentari li se jkun Chris Saġus li se jkun responsabbli mill-lands u mill-planning authority wkoll. Il-manifest elettorali tagħna huwa dak li l-poplu vota fuqu. Il-manifest elettorali tagħna l-għada tal-elezzjoni aħna ma ninsewx. Irridu nibdew naħdmu sa sabiex dan nirrealizzawh. Hemm ħafna proġetti. Biżejjed ħames snin għal dak il-proġett? Il-mandat huwa ta' ħames snin, hemm ċertu inizjattivi li jmorru lil hinn minn ħames snin bħal dik tat-toroq illi nbidlu l-uċċuħ tat-toroq f'pajjiżna bi proġett ta' 700 miljun fuq 7 snin, però rridu nibdew u rridu nagħtu r-riżultati għaliex in-nies rightly so hekk ser tkun qed tistenna minn għandna. Jiena committed illi din il-fiduċja li fdal il-Prim Ministru nrodda lura b'ħafna xogħol. Jew għal dak li għamil diġà fl-erba' snin li għaddew. Saqajna mal-art u nibdew naħdmu. Rodrigo Galdes, l-akkomodazzjoni soċjali pjuttost hija qiegħed ma jibsa' wkoll. Qed nibsa' ngħidlek il-verità meta qal l-ewwel darba anke l-istess bajt iċ-ċassat. Imma mbagħad fimtu li xtaq li kollu l-ewwel darba uritu responsabbli mill-qasam tal-housing li tiġa tajna commitment qabel elezzjoni li dan hu qasam li hemm bżonn nagħmlu ħafna iktar fuq u għaliex. Priorità għal. Priorità x'aħna partit ukoll soċjal-demokratiku allura l-politika soċjali qed timxi l quddiem. Jiena fil-qasam tal-housing kelli ftit esperjenza meta kont bħala xedow minister fl-oppożizzjoni kont nixxedow jaħ. U allura għandi idea dwar it-talbit li kienu kun hemm dak iż-żmien u l-problemi li żvolġew. Però matul dal-ħames snin rajna fenomenu ġdid fejn il-kirjiet għolew ħafna l-prezzijiet tal-kirjiet, id-domanda fuq il-housing żdiedet, però supply ma kienx hemm biżejjed. Li qalli wkoll Prim Ministru qalli li ser jagħti imbuttatura kbira anke finanzjarja biex mhux biss ikun hemm il-bini ta' housing, imma jkun hemm skemi li joħorġu minn daw il-familji vulnerabbli mill-problema tal-akkomodazzjoni soċjali. U mbagħad ovvjament għandek il-programm ta' manutenzjoni li jridu jsiru fil-stokk eżistenti tal-housing. Li ċertament naħseb jiena
Wara l-qat nomoda u naħseb ftit u ġejt ftit għaj, għet naħseb li għa challenge kbira, għalex wahda naħseb jina u għaparti mill politika l-inħaddan, l-inħaddu għahna bħala partit. Imma t-tini għettejn il-familja, l-ura fej qabel kont fil-settur tal-bidja, forsi settur li ma tantxu attrajenti għal minn mhuwiex qiegħed fih. Fil-housing qed taffettwa l-ħajja tan-nies u l-standard of living tagħhom, jiġri hemm differenza totali. U allura naħseb jiena li hija challenge kbira lest nidħol għaliha. Mela, ħalli ngħidu break għall-ftit tal-minuti kif ġilu se nibdew nitkellmu issa fil-laħam il-ħajja il-proġetti, il-prijoritajiet li hemm fi dan il-Ministeri individwali ta' dawn it-tliet sinjuri li għandhom miegħi hawnhekk nil-ġenerali ta' minn ftit ieħor. Madari xieġanika, skurta kissa li għanna. Iġriġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna, signora. Idħol, idħol. Grazie, you prosit. Għawas iksalvi. Thank you. Laqna nżanżlu sa' uwili. Mela leħanini. Tada! Issa s-sana, mluwili. Nċempelli ta' Silvia Bazar u ġibilna sa' uwiħu. L-oġo bom daqsek. M'għandekx ħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparkylimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparkylimage għalik minn fejn trid u fi x'ħin trid. Għalfejn Ferdi l-Furniture. Amara ta' kwalità bi prezzijiet tajbin. Nagħmlu deliveries immedjatament. Aktar minn 50 mudell ta' sufani f'materjali differenti. Aktar minn 25 kamra ta' sodda minn fejn tażel. Ċejjen taljani ta' kwalità tajba b'5 snin garanzija. Kmamar ta' sodda ta' tfal made to measure. Kmamar ta' sodda maħduma lokalment b'materjal solid differenti. After sales service guaranteed. U issa l-ċejjen kollha għand Ferdi l-Furniture qed jinbigħu nofs prezz. Aħna l-Kol Malta, l-album tiegħek tal-kampanja elettorali tal-2017, mill-ewwel jum tal-kampanja fl-ewwel ta' Mejju sal-aħħar jum fil-5 ta' Ġunju meta Joseph Muscat reġa' nħatar Prim Ministru. Festa ta' ritratti, kuluri, l-aqwa siltiet ta' Joseph Muscat, it-twemmin, esperjenzi mill-isbaħ ta' poplu. Ktieb iddedikat lil eluf ta' Maltin u Awċin li segwew lil Joseph Muscat fl-bliet u l-irħula ta' Malta u Għawdex. Il-ktieb se jinbigħ għal prezz ta' 10 euro minn nhar is-Sibt li ġej fuq il-Fosos tal-Furjana. OSS. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima Oli 20 cm, latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Ouch! Bye! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Mela,
Merbalura al program Piazza, flimkien mal neo-ministri Helena Dalli u inborċu segretarju parlamentari Rodrik Galdes. Nfakar komu koll l-mini rit iktar informazzjoni aħbarijiet dwar il-Partit Nazzjonalista ikklikjaw fuq il-portal one.com.mt. L-aħħar aħbarijiet huma jirrigwardjaw lil-Therese Comodini Kakija, dik il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista li kienet eletta, u mal-ewwel ħabret li ma kienitx se tieħu s-siġġu li kienet eletta fuq għaliex għażlet li tmur lura Brussell fejn qed isservi bħala membru parlamentari Ewropew għal Partit Nazzjonalista. Iżda one.com.mt jirrapporta llum mill-issorsi fejn dan il-Partit Nazzjonalista jikkonfermaw li kien jeżisti f'tejjim sa minn qabel elezzjoni li Therese Comodini Kakija ma taċċettax is-siġġu parlamentari anke jekk tkun eletta. Iżda l-kritika enormi nafuha li ġifieri għax daret ukoll is-siti soċjali kollha wasseta biex ikollha bidla fil-ħsieb u issa ddeċidiet illi żommu dan is-siġġu. Ir-riżulta tad-deċiżjoni Comodini Kakija ma teħux is-siġġu ittieħdet mal-mument li aċċettat it-talba ta' Simon Busuttil li tikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Dan wara li għall-aħħar sin kienet ix-Shadow Minister tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Hemm ukoll aħbar oħra fejn fil-Partit Nazzjonalista tkompli jsiru aktar evidenti xquq u rrabja għal deċiżjonijiet li ttieħdu biex dak li l-one.com.mt ir-rapporta dwaru tul il-ġimgħa tal-kampanja elettorali llum qed ikompli jkunu ikkonfermati. Dana jikkonċerna lil Marlene Farrugia, tantu hekk li l-kandidat li kien fost l-iktar voċiferi tal-Partit Nazzjonalista Wayne Hewitt, li kull ma ġabu huwa ftit voti minkejja il-pubbliċità kollha li kellu, qed jgħid hekk: jiddispjaċini ngħid li Marlene Farrugia ma żiedet l-ebda valur lil Partit Nazzjonalista. Ħadet siġġu tal-Partit Nazzjonalista sempliċement għax ġiet aġevolata mill-midja tal-partit u m'għamlet l-ebda riżultat differenza lir-riżultat. Hemmhekk ir-rabja ovvjament dan ġej mid-disa distrett u l-għaxar distrett fejn hemmhekk nafu li tar George Pulicino biex telet Marlene Farrugia. Affarijiet ta' barra minn din id-dinja. Għal Partit Nazzjonalista din hija kriżi qahar mit-telf elettorali meta jintelef il-post ta' George Pulicino biex telet Marlene Farrugia fuq il-għaxar distrett. Però, nitkellmu aktar affarijiet dwar is-serjetà issa, għaddak huwa affarijiet tal-Partit Nazzjonalista għax biex jikkonċernawna, jaraw huma. Il-Prim Ministru llum jitkellem fil-konferenza tal-aħbarijiet jaħabbar il-lista tal-ministri li qed jiffurmaw it-tim il-ġdid tiegħu. Nisimgħu. Chris Cardona ħajżomm il-portfolio bħala Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar, illi miegħu ħadd iżdied parti sostanzjali mill-Ministeru illi kien responsabbli għalih Dr. Manuel Mallia sal-ġimgħa illi għaddiet. Ministru għax-xogħol għall-edukazzjoni u x-xogħol huwa rikkonfermat Evarist Bartolo. Miegħu ħajkollu segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ sport u għaqdiet volontari li huwa Dr. Clifton Grima. Ministru għall-Enerġija u Immaniġjar tal-Ilma se jkun Joe Mizzi. Ministru għall-Affarijiet Ewropej u Ugwaljanza Elena Dalli. Li ħadd tkun l-ewwel darba li pajjiżna ħajkollu persuna li ħadd irrappreżenta fl-isfera internazzjonali bħala mara għall-affarijiet Ewropej. Elena naħseb għamlet biċċa xogħol tajba ħafna wkoll fuq equality, so hemmhekk ġifieri huwa European Affairs and Equality, affarijiet Ewropej u ugwaljanza, fejn qed nara li żomm il-partijiet mid-dekasteru li kellha qabel li għandhom x'jaqsmu ma' minority rights, LGBTI rights, gender equality, promozzjoni tan-nisa fis-soċjetà, kwistjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' immigranti f'pajjiżna u drittijiet tal-immigranti, inklużjoni, komunitajiet barranin, din ħad tibqa' responsabbli għalihom Dr. Dalli. Flimkien magħha ħajkollna segretarju parlamentari għal fondi Ewropej u dialogu soċjali, fejn dal-qasam huwa il-management tal-fondi Ewropej fejn konna suċċess kbir fil-leġislatura li għaddiet, 100% absorption of funds, l-istruttura ħadmet u ħanżommuha u ħanżidu magħha id-dialogu soċjali li jfisser l-MCSD u MUSEC kif ukoll id-dialogu soċjali b'mod ġenerali. Segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej u Dialogu Soċjali se jkun Dr. Aaron Farrugia. Ministru Helena Dalli, hemmhekk għandek l-istatwila ħafna. Minn fejn se tibda?
ħannibda fl-immedjat, ħana mal-weekend nistudja. Għaliex. Dak għandek telespettatori li għadhom ma jafux personalment, inti vera tistudja u tidħol fil-fond tal-affarijiet, dik vera. Ma tistax tagħmel l-affarijiet bis-serjetà jekk ma tkunx taf x'involvu misa naqbad umuri narid immur Strasbourg nhar it-tnejn u ovvjament irid inkun naf il-background sewwa u dak li se nkun qiegħda nagħmel. Ovvjament priorità bħalissa hija l-elu tal-Presidenza. Li jiskadi fl-aħħar ta' Ġunju f'taħħar dan ix-xahar. Kif semma l-Prim Ministru. Kif semma l-Prim Ministru il-fondi għandna follow-up act ibsa ħafna għaliex jimborġ irnexxielu li juża kull cent li kien hemm, allura rridu naraw issa li nirrepetu dik il-performance tajba ta' jien u sa jkun inkarigat minna Aaron. Inċidentalment Aaron huwa wkoll student tiegħi, jiġifieri nafu ftit u naf kif jaħdem, kien student tiegħi mhix huwa. U dialogu soċjali li sa nkomplu insaħħuh nafu li kellna suċċess fil-qasam ta' dialogu soċjali fejn jidħlu social partners, fil-fatt l-aħħar ħaġa li rnexxilna nagħmlu kienet illi naqblu fuq iż-żieda fil-paga minima, kienet xi ħaġa li kienet ilha ma ssir 27 sena u allura kien hemm klima industrijali tajba ħafna u kien hemm dialogu tajjeb ħafna, allura jiena rrid inkompli insaħħu dak id-dialogu. Il-music, jiena mill-music tal-limt ħafna affarijiet li issa sa jservuni bħala Ministru tal-European Affairs. Għax essentially li jisir fil-music huwa illi inti twassal għaw Malta, twassal l-social partners dak li għaddej jemmek konna niltaqaw ukoll darbtej qabel mal-Prim Ministru imur għal-Kunsill. U allura għandi din il-link jiena mal-affarijiet Ewropej through il-music. Biri, all in all, edin issa jikristallizzaw l-affarijiet u qed nara wkoll illi hemm sens ta' koordinazzjoni kif inhu magħmul il-Ministeru. Tim tajjeb ukoll ta' nies. U dejjem jirnexxielek issib il-link imma huma interessanti meta kelli l-ewwel ministeru għall-ewwel ġurnata kont qed mbagħad bdejt nara illi fil-fatt kienu saru biħsieb ħafna u li kien hemm konnessjoni bejnietom il-varji. Lugo Aljanza, nafu li waħda mill-priorità tal-Prim Ministru hija l-ewwel liġi li tkellmu li żwieġ ċivili jsir żwieġ żwieġ. Fil-fatt il-Prim Ministru huwa committed u għala pubblikament li jixtieq li l-ewwel liġi li nrasqu fil-Parlament tkun dik tal-ugwaljanza fiż-żwieġ. Il-liġi hija lesta, id-draft tagħha u għaddejniha ġifieri minant liġi u dakollu, so kif jiftaħ il-Parlament aħna lesti biex din inkun nista' irressaqha mill-ewwel kienet weda tal-Prim Ministru, tafu lill-Prim Ministru il-wedi li jagħmel iwettaqhom. U allura sa nkunu qegħdin nresqu din il-liġi bħala l-ewwel liġi. Ien, fost l-affarijiet li jissemmew l-aktar mill-manifest elettorali semmejtha inti dan il-famuż proġett apparti l-affarijiet l-oħrajn li jagħmlu t-toroq fis-seba' snin, vot ta' 700 miljun euro, plus issa wkoll li hemm fil-manifest elettorali li titwaqqaf awtorità nazzjonali li tħossib il-manutenzjoni u l-proġetti kollha li għandhom xi qasmu mat-toroq f'pajjiżna. Dik sa tkun tidher biċċa ibsa sakemm titwaqqaf u tiġi tiffunzjona u li tibda trendi l-frott. Diġà għandek xi ħsieb dwarha? Ovvjament naħseb li dik kienet issa l-akbar wieda elettorali tal-Partit Laburista f'din l-aħħar elezzjoni fejn allura il-proġett ta' 700 miljun twaqqif ta' aġenzija speċifika nibdew natu mill-ġdid li l-infrastruttura li jixraq l-istat membru tal-Unjoni Ewropea li qed jilqa' issa fih miljuni ta' turisti, il-popolazzjoni da dejjem tiżdied, l-iżvilupp u allura l-industrija u l-ekonomija qegħdin jikbru b'mod fejn hemm bżonn li nupgradejaw u nimmodernizzaw l-infrastruttura tagħna u allura rridu nibdew billi qabel xejn nagħtu priorità lil dawk it-toroq li qatt ma saru. Kif ukoll dawk it-toroq illi jeħtieġ jerġgħu jsiru.
700 miljoni fisser li ser nkunu qegħdin ninvestu ħames darbiet aktar dak li jsir ilhom. Jiġifieri f'dak l-investiment ta' 25 sena se nkunu qegħdin ninvestuh relativament bejn 5 u 7 snin. Għandek proġetti illi imbagħad huma maġġuri fin-natura tagħhom, jiġifieri t-lestija tal-Kappara Junction u l-Junction tal-Marsa biswit il-ċimiterju tal-Addolorata. Sa' fejt il-bot minnha fejn għandek diversi flyovers hemmhekk. Ekku, jiġifieri għal dawk diġà hemm fondi Ewropej illi issa rridu naraw kif jiġi spedit il-procurement u l-implementation tiegħu. Min-naħa l-oħra għandek ukoll l-aspett marittimu u trasport pubbliku. Ti tibda diskussjoni ukoll fuq mass transportation. U allura l-fejn rridu immorru jekkux underground, jekkux b'sistemi oħrajn fuq l-art. L-sfidi imbagħad tas-segretarju parlamentari se jkun qed iservi fl-imkien miegħi fil-Ministeru għandek l-Awtorità tal-Appjanari li issa ila diġà numru ta' xhur li bdiet tiffunzjona u qiegħda tiffunzjona. Tajjeb, apparti minn hekk għandek l-Awtorità tal-Artijiet. Mill-Lands. L-Awtorità tal-Artijiet kienet l-aħħar liġi li għaddejna qabel il-vakanzi. Riforma sieħ tal-għajt imqaddes u allura hemmhekk għandek karozza, vettura li veru bdilnilha l-magna u rajna li tkun vettura b'saħħitha, però qatt iridu nistartjaw u nibdew nħadmuha. Hemm ħafna modi kif qiegħed jista' jikkapitalizza qabel xejn għall-gvern u għall-pajjiż ir-riżorsa ristretta li għandna, jiġifieri l-użu tal-art. Fl-istess ħin hemm diversi inizjattivi li anke tħabbru jew ġew deċiżi saħansitra fl-aħħar ġimgħat tal-leġislatura preċedenti, bħal pereżempju trasferimenti tal-biela fidi taċ-ċus, eċetera, eċetera, li jista' jridu jibdew jitħadmu hemmhekk ukoll. Rodrik, fejn għandu xasam l-akkomodazzjoni soċjali, qabel ma morna l-elezzjoni ġenerali kien hemm diversi skemi importanti li jitnedew min-naħa tal-gvern fosthom dawk li kien ilhom ikollhom il-kirijiet tal-postijiet tagħhom jistgħu jsiru sidin ta' djarhom permezz ta' skemi speċjalizzati. U apparti l-fatt li jidher li kien il-gvern apparti milli jibni l-postijiet biex ikun jista' jalloka lil dawk li għandhom bżonn akkomodazzjoni soċjali, iktar kienet jipprova jolli l-standard tal-għajxin tagħhom biex bekk ikunu jistgħu mhux biss jitlu fid-dinja tax-xogħol u jkunu jista' jaffordjaw xi ħaġa tkun proprjetà tagħhom fl-aħħar mill-aħħar. Eħna naħseb jiena kunċett tajjeb li ilu sostnu tal-20 ta' snin nuridu nkomplu nsostnuh li aħna ninkoraġixxu l-familji jsiru sidin ta' djarhom. Naħseb dal-kunċett qed jgħin biex finalment jaqta' aktar mill-problema tal-waiting list li hemm mal-housing. Naħseb kwalità wkoll fiha, apparti ta' kwalità għax inti qed tinvesti anke fil-proprjetà l-assi tal-familja. Però iktar kal naħseb jiena l-importanza li rridu nagħtu huwa li l-mira tagħna anke fil-manifest elettorali huwa li neliminaw il-waiting list li hemm marbuta mal-akkomodazzjoni soċjali. Mhijiex faċli, però hemm investiment. Biss il-gvern għandu ħsieb issa li nibnu madwar 650 appartament ġdid, magħhom imbagħad ħajnbnew 450 oħra fuq numru ta' snin fuq 5 snin. Allura dak jagħti boost qawwija il dawk il-familji l-aktar vulnerabbli, meta tnejn familji vulnerabbli qed ħajkun hemm priorità assoluta skont il-manifest elettorali fejn jidħlu t-tfal. Fejn inti għandek it-tfal bil-periklu li kundizzjoni fil-ħajja soċjali tagħhom taffettwaħħom fil-futur, allura dawk ser jingħataw priorità kif dejjem jingħataw fil-qasam tal-housing. Mill-banda l-oħra mbagħad irridu naraw l-inkopplu bil-programm. Bil-programm biex nirjabilitaw binjiet antiki, ħalli nagħmluhom abitabbli u anke ngħinu familji jidħlu fil-komunità anke ma jħossuhomx distakkati mill-komunitajiet fejn imorru jgħixu. L-inkomplu ntejbu l-standard of living, jiġifieri permezz ta' skemmi oħrajn u għajnu nit li nistgħu nagħtu anke permezz ta' ħidma kollettiva mill-Ministeru tal-Politika Soċjali. Però
dan huwa qasam li għall-ewwel darba ħankunu qegħdin nimbuttaw ħafna l-quddiem. Waqt nimbuttaw ħafna l-quddiem, għax tant pajjiżna mexa l-quddiem f'dal aħħar ħames snin, tant li l-livell tal-għejxin ogħla, però anke l-problemi tal-housing soċjali żdiedu għaliex żdiedu l-kirjiet. Collateral damage, normali naturali. Ġew il-barranin ukoll xi ħaġa hija fenomenu huwa fatt li ġew ħafna barranin li ħolqu pressure fuq il-housing għaliex ħollew il-kirjiet f'daqqa għalija. Pożittiva wkoll għal minn għandu proprjetà li qed jikrija. Però mbagħad minn ma setax ilaħħaq il-Maltin minħabba l-paga li għandu jew inkella l-paga mhijiex daqstant qawwija li seta' jkompli għaddej fuq il-kirja, hemmhekk allura spiċċa waqa' lura. U aħna dik iridu naraw li permezz tal-awtorità ngħinu lil dawn il-familji milli jkomplu sejr lura anzi ngħinuhom biex jinstabilhom post alternattiv. Hemm ukoll mbagħad il-kunċett ta' social landlords li ninkoraġġixxu nies li jitfaw il-propieta tagħhom fis-suq tal-kirjiet soċjali bi prezz li jkun baxx, anke permezz ta' għajnuniet li qed jagħti l-Istat biex intiżhom il-kirjiet kemm jista' jkun stabbli għal dawk il-familji vulnerabbli. U naħseb dawn huma l-kunċetti li rridu inkomplu namplifikaw fuqhom li qegħdin fil-manifest u li diġà hemm bażi sodha. Pereżempju interessanti ħafna skema tajba ħafna li rridu nkomplu daħdmu ħafna fuqha huwa dawk il-familji li jixtuqu jsiru sidin ta' djarhom, però m'għandhomx anke biex joħorġu dak it-10% ta' quddiem. Skema importanti ħafna. Dik hija dik taqta' ħafna mill-waiting list. Allura hekk inti għandek nies li forsi għandhom paga. Imma l-paga tagħhom m'għandhom xi ħaġa marbuta li huma lesti li jmorru quddiem il-bank jgħidulhom isma' tu nilgħu mill-bank, hemmhekk il-gvern jista' jkompli jaqta' dawk il-nies minn fuq il-waiting list billi jgħinhom u jagħti sussidju partikolari. Dan huwa ftehim bejn il-gvern u l-APS Bank. U dan skema importanti. L-APS Bank hemm ħsieb anke l-gvern jista' jkompli amplifika ma' bank oħrajn u b'hekk allura nsaħħu iktar din it-trend li tgħin il-familji tagħna. Mela, għanerġgħu nieħdu pawża oħra kif allura se nkomplu nitkellmu dwar il-kabinett il-ġdid l-Prim Ministru Joseph Muscat unkomplu nitkellmu mas-sinjuri li għandna hekk fl-studio. Pamana. Għalfejn Ferdi Furniture. Amara ta' kwalità bi prezzijiet tajbin. Namlu deliveries immedjatament. Aktar minn 50 mudell ta' sufani f'materjali differenti. Aktar minn 25 kamra ta' sodda minn fejn tażel. Ċejjen Taljani ta' kwalità tajba b'5 snin garanzija. Kmamar ta' sodda ta' tfal made to measure. Kmamar ta' sodda maħduma lokalment b'materjal solid differenti. After sales service guaranteed. U issa l-ċejjen kollha għand Ferdi l-Furniture qed jinbiegħu nofs prezz. Kreditu b'xejn ma' Rettax Phone. Kull min jaqleb Rettax Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numri. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Rettax Phone. Keep in touch with Rettax Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. M'għandekx ħin u trid tevi ta' traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparkylimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparkylimage għalik minn fejn trid u fix-xejn trid. OSS saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Ċempel issa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex. OSS, Izward Street, il-Marsa. Thomas, wake up, Thomas! Wake up, Thomas! Selen! Mela, nilgħakom lura l-tielet u l-aħħar parti tal-programm Pjazza xulħin jgħaddi daqs sajjetta malajr. U ħan nisimgħu iktar il-Prim Ministru Baktar De Kasteri.
Professor Edward Cicluna, Ministro tal Finanzi, fejn sej kollu responsabilta miżjuda tal l-entitajiet bħal Malta u tal Bank Nazzjonali għall-Iżvilupp illi għadu kif twaqqaf permezz ta' att parlamentari ftit tal-ġimgħa ilu. Ministru għat-Turizmu li ħajkun responsabbli mill-parti l-iktar kruċjali tal-Air Malta, ġifieri il-futur tal-Air Malta, Konrad Mizzi, illi ħajkun qiegħed it-taskijat illi kif salva l-Air Malta jaħdem fuq ix-xogħol illi għamel diġà tajjeb ħafna Edward Summit Lewis u jħossib ir-restructuring u il-futur tal-Air Malta ta' dan l-as nazzjonali. Mela, ovvjament kon naqbżu ftit mill-press conference tal-Prim Ministru anke għall-fatt li rridu nsemmu li Michael Farrugia sar il-Ministru ġdid tal-Sigurtà Nazzjonali bekk għandu l-Pulizija u l-Armata fideh. Hemm ukoll is-saħħa li baqa' fidej Chris Fearn, Justine Caruana saret il-Ministru għal-Għawdex, mbagħad għandek il-Owen Bonnici li żamm il-Kultura u l-Ġustizzja. Hemm ukoll minn hawn iktar għandna lil Silvio Parnis illi sar segretarju parlamentari għal Gvern Lokali u Komunitajiet, Deo De Battista segretarju parlamentari għal Protezzjoni tal-Konsumatur u Valletta 18, Jose Herrera baqa' Ministru għall-Ambjent u l-Iżvilupp Sostenibbli, Clint Camilleri segretarju parlamentari għall-Agrikoltura, Carmelo Abela Ministru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ, Krista Ġu segretarju parlamentari għall-Pjanar u Suq tal-Proprjetà, Michael Falzon Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarità Soċjali u mbagħad hemm Tonia Ġus De Celis segretarju parlamentari għall-Persuni b'Disabilità u Anzjanità Attiva. Mela, qabel ma nkompli għall-elluq ta' dan il-programm, importanti li nitkellmu dwar dak li qal il-Prim Ministru rigward il-laqgħa tal-Kabinett ta' nhar it-tlieta li ġej l-ewwel laqgħa tal-Kabinett ta' nisimgħu. Inħares il-qudiem issa nibdew ix-xogħol mal-ewwel laqgħa tal-Kabinett se ssir nhar it-tlieta li ġejjin. Fejn ħankunu qegħdin nibdew bil-xogħol li tħalla pending ftit xogħol li fadal pending mill-leġislatura li għaddiet. Qiegħed nara wkoll li ħajkun hemm aġenda twila ħafna fil-Parlament. Għandna numru ta' entitajiet il-liġi tobbligana illi ngħadduhom fi ftit tal-żmien, hemm deadlines kemm jistgħu jdumu biex jingħaddu mill-Parlament, jiġifieri qed nara li l-Parlament jista' jdum jiltaqa' anka sal-ewwel ġimgħa ta' wissu. L-għan tiegħi huwa li l-ewwel seduta tal-Parlament, l-seduta formali, issir is-Sibt 24 ta' Ġunju. Ma nkunx nistgħu nlaqgħu qabel għax mħabba l-iskadenzi tal-liġi elettorali biex jissejħu l-by-elections. Bħala Partit Laburista ħankunu qed niddeċiedu dwar id-distretti li ħajċedu s-seba MPs li ġew eletti minn żewġ distretti ħan niddeċiedu nhar is-Sibt li ġej. Tajjeb niġbet attenzjoni. Qed nitkellem issa bħala kap bħala mexxej tal-Partit Laburista li l-Partit Laburista m'għandux sistema li dak li jkun jiddeċiedi dwar is-siġġu tiegħu, imma hemm sistema statutorja fejn jitlaqa l-Eżekuttiv Nazzjonali u l-grupp parlamentari u ssir votazzjoni sigrieta dwar li ma siġġijiet għandhom jiġu ċeduti. Ġifieri aħna min-naħa tagħna bħala Partit Laburista ħankunu qegħdin natu l-indikazzjoni formali li l-Kummissjoni Elettorali nhar is-Sibt li ġej stess, nifhem li l-Oppożizzjoni għandha timelines simili dwar dan kollu, għalhekk imbagħad il-Kummissjoni Elettorali nifhem jien li tkun tista' tiftaħ l-applikazzjonijiet it-tnejn ta' wara nhar it-tnejn li ġej. Mela, long hot summer jidher? Fil-fatt qabel ma tlaqna għal kampanja elettorali jistgħu jikkonfermaw il-kollegi tiegħi hawnhekk il-Prim Ministru għalinna ara xi ħadd ma jibbukjax xi holiday għal wara l-elezzjoni, għal wara l-kampanja wara l-elezzjoni. Fieri aħna konna preparati għal dan kollu li qed jgħid il-Prim Ministru, għalna xirridu nidħlu mill-ewwel għax-xogħol. Mbagħad forsi fawwissu tkunu tistgħu tieħdu vaganza mal-familja. Kull ma ħadna 6 Ġunju, is-7 Ġunju bis-sibir. Għadna daqsxejn kwieti. Kwieti ġurnata. Nerma kun se twedi għabtulkom il-bib. Ekku. Le, ovvjament, il-Prim Ministru ma jqaf ħadd, ma jqaf ħadd, jiġifieri
l-enerġija illi għandu u l-mod ta' kif jixtieq sa mill-ewwel ġurnata jkompliha r-riżultati illi ċ-ċittadini Maltin u Għawxin ivvutaw b'daqstant maġġoranza għalija hija inkredibbli tlilna wkoll timlilna b'ħafna enerġija u responsabilità. U responsabilità u ovvjament dan jawgura tajjeb għall-pajjiż. Aħna wedna li għal dan il-pajjiż ġej l-aqwa żmien. U biex jiġi l-aqwa żmien għall-pajjiż. Trid ikollok Prim Ministru u Kabinett li qegħdin hemmhekk sabiex minn filgħod sa filgħaxija jagħmlu dak li jistenna l-poplu. Il-poplu jistenna li aħna naħdmu għalihom u għall-pajjiżna. U aħna hekk se nkunu qegħdin nagħmlu u naħseb illi t-tħabbira tal-lum anke l-mod ta' kif irresponsabilizza kull membru parlamentari, kulħadd għandu biċċa xogħol x'jagħmel. Ovvjament inti kellek il-ħin limitat, però pereżempju l-avukat Robert Abela kont semmi ħissa Byron Camilleri u ġdid ġdid. Robert Abela sa jkun konsulent legali tal-Prim Ministru anke sa jservi fuq il-kabinet. Tista' semmi jiġifieri kull membru parlamentari għandu biċċa xogħol x'jagħmel sabiex niġbdu qabel wieħed u nimplementaw dawn il-miżuri li fil-manifest elettorali aħna konsidrajnieh u għadna ngħidu l-istess ovvjament li huwa sa nsitra aktar ambizzjuż mill-manifesta Malta tagħna l-kol illi bih irbaħna l-ewwel elezzjoni. Sinjuri, jiena nirgrazzjakom ħafna qed insellmu lill-Ministru Helena Dalli, l-Ministru Ian Borch u l-Segretarju Parlamentari Rodri Galles, però qabel ma nitlaq nitlob ir-reġija biex tibgħat il-filmat tal-Prim Ministru jispjega fuq il-kariga tal-Viċi Prim Ministru u tista' titlaq imbagħad is-sigla. Jiena nġeddet l-appuntament tiegħi għal nhar it-tnejn issa x'għadha sa jkun hemm mix-xandira diretta mal-mass meeting ta' Għawdex il-mass meeting tar-rebħa illi l-Prim Ministru Malti u mexxej tal-Partit Laburista se ringrazzja lill-elettorat Għawxi għaliex Għawdex issa huwa mirbuħ bil-maġġoranza għall-Partit Laburista. Saħħiet sinjuri. Viċi Prim Ministru min se jkun? Mela, issa nar is-sibt li ġej ukoll il-Partit Laburista ħajku qed jiddeċiedi dwar timeline ta' kif jinfetħu il-nominazzjonijiet għal din il-kariga. Jien qiegħed nara li kif ikun kompost il-grupp parlamentari kollu jinfetħu dawn il-nominazzjonijiet, more or less qed nara li il-Partit Laburista jagħmel il-konferenza ġenerali fejn trid tingħadda vot ta' konferma jew le fil-konfront tiegħi kif huwa statutorju bl-istatut. Tajjeb li ngħid ukoll li dalgħodu kellna laqgħa tal-grupp parlamentari Laburista fejn tlabt vot sigrit ta' fiduċja u ġejt informat wara li ntlaqt mill-Kamra li dan il-vot ittieħed mod sigrit u kien unanimu ta' fiduċja fil-konfrontijiet ta' dan irringrazzja l-isħabi tal-grupp parlamentari. Ġifieri Partit Laburista ħajkollu Deputy Leader for Parliamentary Affairs, I can safely say by the end of July. By the end of July inkunu qegħdin f'dik il-pożizzjoni u l-persuna li tingħażel ovvjament imbagħad jien inkun qiegħed naħtara bħala deputat Prim Ministru.